Fl-okkażjoni tal-50 anniversarju mill-mewt tal-poetessa Awċija Mary Mejlaq, iċ-Ċentru tal-Ilsien Malti b'kollaborazzjoni mal-Kunsill Malti għall-Arti ħarġu CD bl-isem Mara li tħaddan kanzunetti mibnija fuq il-lirika ta' 6 poeżiji miktuba minn Mejlaq b'mużika tal-Maestro Dominic Gallia. Il-Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali Owen Bonnici faħar il-kontribut ta' Mary Mejlaq fl-iżvilupp tal-letteratura u l-Ilsien Malti matul il-snin. Dan fil-waqt li sellem lil dawk kollha li ħadmu fuq dan il-proġett u enfasizza l-fatt li dan ix-xogħol joffri riżorsa siwja għall-allima għaliex jistgħu jintegraw fil-klassi b'mod kreattiv biex l-istudenti jingħataw dimensjoni artistika li tikkumplementa l-arti tal-kelma imsawra f'poeżija. Maris Camilleri, l-aġent kap eżekuttiv taċ-Ċentru tal-Ilsien Malti, saħqet li sinerġiji bħal dawn huma triq il-qudiem sabiex jibqgħu jitwiżnu proġetti u inizjattivi varji li lan tagħhom huwa li l-Ilsien Malti jibqa' ħaj, relevanti u viżibbli filwaqt li jkompli jinfirex fl-oqsma kollha. Tkellimna ma' Leontin Camilleri li esprimiet is-sodisfazzjon tagħha li tinterpreta dawn il-biċċiet mużikali. Parti mit-teżor tal-patrimonju Malti bħala lingwa Maltija. Għaliex lingwa tagħna hija sabiħa, ma nħodux ħsiebha aħna, mhux vera, aħna Maltin stess min sejħu ħsiebha. Hija xi ħaġa sabiħa wkoll li hemm xi poeżiji wkoll f'dan l-album li huma parti mill-kurrikulum